Mill-1 ta' Deċembru bdiet tapplika għal kulħadd sistema tal-punti fuq il-liċenzji tas-sewqan. Din il-miżura kienet waħda mis-7 li propona l-Gvern is-sena li għaddiet għal riforma fil-liġijiet u r-regolamenti ta' traffiku biħsieb li jsaħħaħ is-sigurtà fit-toroq. Is-sewwieqa jistgħu jakkumulaw sa massimu ta' 12 punt f'sena sħiħa fuq diversi kontraversjonijiet ta' traffiku. Jekk dan l-ammont jintlaħaq, is-sewwieq jitlef il-liċenzja għal xarejn. 12 punt huma validi għal sena għal daqstant kwalunkwe ammont ta' punti li jingħata xufier jitneħħew mill-bidu tas-sena ta' wara. B'kollox hemm 29 offiża li jistgħu iwasslu għal tnaqqis fil-punti. Elizabeth Vassallo, direttur fil-Leża, qalet li l-liċenzja tas-sewqan u l-punti huma marbuta mal-persuna u mhux mal-vettura. Meta persuna jaqla ċitazzjoni illi tkun bil-punti jekk jammettija u jħallasha dejjem jieħu il-punti minimi. Meta tinqala ċitazzjoni jekk din tixtieq tiġi ikkontestata jew inkella ikun hemm bżonn xi bdil f'din iċ-ċitazzjoni għaliex il-karozza ma tkunx qiegħda tinstaq mill-owner imma ikun hemm driver, il-karozza tkun ingħatat lil driver terzi. Hemm is-sit les.gov.mt illi jigwidak ħafna fuq din is-sitwazzjoni. Qalet li fl-aħħar jiem tnieda sit elettroniku biex jispjega aħjar din is-sistema. Fejn inti tirreġistra f'din is-sistema, tirreġistra darba biss mingħajr ħlas ta' xejn, hija l-iktar tajba għal kumpaniji li għandhom vetturi, ħafna vetturi. Fejn f'din il-sajt inti tirreġistra l-vettura darba waħda biss, okay? Kull ċitazzjoni li tinqala fuq din il-vettura, l-owner jiġi innotifikat b'SMS fi ftit ħin u email anka fl-istess ġurnata. Biex bekk l-owner tal-vettura jkun jista' jagħmel managing tal-vetturi tiegħu aħjar. Is-Sinjura Vassallo qalet li hemm bosta rimedji li s-sewwieqa jistgħu jieħdu fosthom kors ma' Transport Malta darba f'sentej u bekk il-punti li jkun akkumula jitnaqsulu bin-nofs. Mistoqsija x'jiġri minn vettura li tingħata kontravenzjoni u ma tkunx misjuqa mis-sit, hija qalet li fuq is-sit elettroniku hemm dikjarazzjoni li bija s-sit jista' jidentifika x-xufier tkun iffirmata mit-tnejn u fi żmien 15-il jum tittella sabiex ikun iċċarat minn saq il-vettura fit-tali ħin u post. Qalet li s-sit imsemmija se jkunu qed ifakru jinformaw lis-sewwieqa b'dak kollu li jkun għaddej brabta mal-vetturi tagħhom. Ifakrek li għandek it-tribunal, ifakrek meta għandek tħallas, ifakrek kemm għandek punti, jiġifieri għandek portal li l-ħin kollu jżommok aġġornat fuq il-vetturi reġistrati fuq ismek kif inhi sejra s-sitwazzjoni anke tal-punti u anke finanzjarjament.